Kont taf li 80% tal-ikel li niklu huwa mdakkar minn naħal? In-naħla Maltija bħal kull naħla oħra hija essenzjali għall-ekosistema tagħna permezz tal-ħidma tagħha li tibqa' għaddejja s-sajf u x-xitwa. Aktar minn terz tal-provvista dinjija tal-ikel jiddependi fuqha. Minkejja l-importanza tan-naħla għall-ekosistema, il-popolazzjoni tal-ispeċi Maltija qiegħda dejjem tonqos minħabba li qed tintilef kaġun tal-fatt li fost l-oħrajn qed titħallat ma' naħal importat minn barra l-pajjiż. Din is-sena sabiex in-naħal ikun jista' jdakkar aktar, Parks Malta għażlet li ma taqtax il-ħaxix selvaġġ fil-parks tagħha biex bekk tingħata għajnuna lin-naħla fil-ħidma tagħha. Fl-istess waqt qed isiru daħdidiet ma' għattaqdiet ta' min irrabi n-naħal biex isiru aktar proġetti. In-naħla Maltija tista' titqies bħala waħda li jifferm aktar biżla minn naħal oħrajn. Hija adattata għal klima Maltija u wkoll reżistenti għal ċertu mart li jiġi trażmess minn naħal ieħor. Sabiex wieħed ikompli jservi ta' għajnuna għan-naħal fil-ħidma tagħhom. Għandu jħawwel aktar fjuri fuq il-bejt jew fil-galleriji. Jipprovdi l-ilma billi jħalli barra kontenituri wesejn u baxxi filwaqt li jevita l-pestiċidi fil-ġnien tiegħu. Intant f'każ li wieħed jiltaqa' ma' naħla li tkun għajjena jew sturduta, kuċċarina zokkor bl-ilma jew anke ftit qasel jagħmel tajjeb biex jgħinha tkompli fil-vjaġġ tagħha.